L-iskandlu tax-xiri taż-żejt mill-Ene Malta huwa monument tal-mistħija tal-amministrazzjoni preċedenti li jfakkar fil-mod ta' kif kien qed jitmexxa dan il-pajjiż. Hekk stqar il-Prim Ministru Joseph Muscat f'artiklu fil-Gazzetta It-Torċa. It-tnejn jibda jinstema l-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi dwar dak illi Joseph Muscat stess jiddeskrivih bħala l-ikbar skandlu li qatt kellna f'pajjiżna dwar xiri ta' żejt. Din hija sitwazzjoni li tfakkar fl-istorja ta' amministrazzjoni ħażina fl-Ene Malta, deċiżjonijiet skandalużi u suspettużi li daħlu lill-Ene Malta fi problemi serji finanzjarji, sostna il-Prim Ministru. Sitwazzjoni li waslet biex il-familji u n-negozji ħalsu l-ogħla kontijiet ta' dawn l-ilma fl-istorja ta' pajjiżna. Iżda dan il-gvern se jieħu azzjoni. Joseph Muscat assigura li qed issir ħidma kuljum biex titranġa s-sitwazzjoni u se jingħataw riżultati konkreti sabiex tiġi salvata l-Ene Malta. Il-kontijiet ta' dawn l-ilma l-familja u n-negozji se jorħsu, reġa' serraħ ras il-poplu il-Prim Ministru. Madankollu sostna li l-poplu ma jridx jinsa li sissa l-Partit Nazzjonalista baqa' siket u farfar mir-responsabilità meta jaf li l-konsegwenzi ta' għamilhom qed jinħassu illum. Fakkar li n-nies li qed imexxu l-Partit Nazzjonalista llum sa ftit ta' xurilu kienu spalla ma' spalla fil-gvern u ħadmu kampanja elettorali flimkien. Għalhekk iridu jerfgħu ir-responsabbiltà. Il-poplu għandu dritt li jżomm accountable lil politiku mhux biss f'dak li jagħmel illum, iżda anke f'dak li jkun għamel matul is-snin li kien fdat bir-responsabbiltà. Dan il-każ jgħid il-Prim Ministru jaqgħad mal-iskandlu taż-żejt ta' qabel l-elezzjoni, fejn illum għandna persuni għaddejjin proċeduri kriminali minħabba allegazzjonijiet ta' korruzzjoni. Jaqgħad ukoll ma' deċiżjonijiet oħra skandalużi u raġuni veru għalfejn intażlet power station tal-BWSC taħdem biż-żejt. L-artiklu tal-Prim Ministru Joseph Muscat itemm b'dawn il-kliem. Iż-żejt litteralment tiela f'wiċċ l-ilma. Min għandu jwieġeb, ħalli jwieġeb.